il-lampuka, it-tonn, l-awrata, il-mazzola u l-ħamiema, kollha speċi ta' ħut popolari mal-Maltin. Iżda hemm ħut ieħor illi għalkemm ma tantxu magħruf u mfittex huwa sostenibbli u tajjeb għas-saħħa. Fis-suq ta' Marsa Xlokk il-ħadd filgħodu staqsejna lin-nies għax semgħu jew kielu ħut bħal l-azzjola, is-sawrel, it-tumbrell u l-kubrit. Tumbrelle, imma l-oħrajn iva, ġifieri ġieli kilt minnhom. Ġieli smajt bih, għax missieri kien jistatu hija, imma dom il-ġurnata ma domx magħna, imma jien ma nħobbux il-ħut. Li fil-lampuki biss. Mhux ma smajtx, ma qatt ma sajjartu. L-aħħar tnejn qatt ma smajt bihom, però l-ewwel tnejn ġieli kilthom u sajrithom il-mami. Fost it-tipi ta' ħut differenti li jeżisti hemm dan ukoll li għandi fidejja li jismu it-tumbrell, bl-Ingliż bullet tuna. Dan jikber sa madwar 30 ċentimetru u jiżen total ta' madwar kilo u nofs. Fil-kaxxi tal-bejja mal-maħniex aċċol u kubrit. Ftit, mhux bħal lampuki jinqabad, imma daw il-barranin jikluhom ħafna, imma il-Maltin ma jafux għadhom m'għandhomx ħafna erfin li huma tajbin għas-saħħa. L-istaġun bħalissa iktar lampuki sejb u sawrel. Aċċoli, fejqi dawnek fuq il-munti mhux ma jkunawx tum mhix daqshekk. Biex jitqajjem għarfien dwar ħut lokali li mhux popolari mal-konsumatur, tnediet kampanja ta' informazzjoni Skopri l-varjetà, kull ħut sostenibbli. Il-Ministru għall-Agrikoltura u s-Sajt Anton Refalo qal li l-ħut lokali huwa ta' kwalità għolja u ħafna drabi irħas minn dak importat. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd spjegat li x-xiri ta' ħut lokali ifisser ukoll appoġġ lis-sajjieda Maltin u Għawċin. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li din l-inizjattiva saret possibbli permezz tal-Programm Ewropew għall-Akwakultura, is-Sajt u l-Affarijiet Marittimi.